Bil-konferenza ġenerali li qed titlaqa llum u l-votazzjoni li segwi, il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici temm il-kampanja li mexxa fl-aħħar ġimgħat għall-ħatra ta' Deputat Mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista. Fis-sarjant qal li bil-proġett politiku msejjaħ Qrib Tiegħek, Owen Bonnici tal-kelma tiegħu li l-kuntatt kontinu mad-delegati u l-kumitati lokali se jkun it-timbru ta' tmexxija tiegħu. F'Owen Bonnici l-attivisti u l-membri se jsibu Deputat Mexxej li jpoġġihom iktar fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Partit Laburista, qal il-kandidat. Fl-istess waqt, Bonnici jissaħaq li l-għajta ta' Qrib Tiegħek twieġeb għas-sejħa li Deputat Mexxej il-ġdid ikun il-pont li jġib lill-Partit Laburista eqreb lejn is-soċjetà. Bonnici żied li b'20 proposta taħt tliet prioritajiet se jassigura l-istabilità u d-dinjità biex il-Partit Laburista jkun iġġudikat mill-poplu fuq il-ħidma, ir-riżultati u l-pjani tiegħu u mhux fuq kontroversi. Xogħol il-Prim Ministru m'għandu jiġi mtappan minn ħadd u minn xejn. Qal Bonnici. Qal li dik tiegħu se tkun tmexxija li daħħal aktar sinerġija bejn il-Partit Laburista u bejn il-Gvern. U fuq kollox se jkun Partit Laburista li jinsisti dejjem għal iktar ġustizzja soċjali. Owen Bonnici sostna li għex dan il-valur u issa se jwettqu għal ħadd ieħor. Qal li tul il-kampanja l-messaġġ kien wieħed. Flimkien magħkom f'partit maqut pon wieħed se nibnu l-puntijiet mal-iruq tagħna u kif ukoll mas-soċjetà.